Il-Papa Franġisku jsemmi tentazzjoni oħra illi l-operaturi pastorali aħna l-kol għandna noqogħdu attenti minna u din hija jgħid le għal gwerer ta' bejnietna. Isemmi li f'diversi postijiet fid-dinja hemm konflitti u gwerer bejn nies, jistgħu jkunu gwerer kbar nisimgħu fuqhom fl-aħbarijiet, imma anki konflitti li niltaqgħu magħhom fil-ħajja ta' kuljum. U jgħid hija ħasra meta din tkun propju fil-Knisja, fl-ambjent tal-Knisja, meta aħna niltaqgħu ma' dawn il-konflitti li jagħmlu ħsara fl-ambjent tal-Knisja. U għalhekk hu jagħmel din is-sejħa importanti lill-Insara biex jagħtu xhieda ta' ħajja tas-sew fraterna, ta' ħajja tas-sew ta' mħabba li tkun għalhekk xhieda anki għas-soċjetà. Jgħid minn xi xana noqogħdu attenti minn fejn jiġu dawn il-konflitti u jsemmi pereżempju lejra, jgħid attenti għal-lejra u hemm qed isemmi punt tant importanti li aħna l-operaturi pastorali rridu noqogħdu attenti għaliha. Lejra x'lejra hija bħassusa illi tnawwar minn ġewwa u li iġġalek għalhekk tħares lejn ħaddieħor flok tirringrazzja l-Alla tas-sabiħ tat-tajjeb tiegħu jew tagħha tibda tgħir u inti għalhekk tnawrek ma tħallikx tassew taqdi il-missjoni tiegħek. U din hi tentazzjoni reali ħafna fl-ambjent anki tal-Knisja kull fejn hemm il-ħidma tal-Knisja. Tista' tkun u jsemmi anki fil-komunitajiet reliġjużi, pereżempju rridu qogħdu attenti anki mill-mibeda, mill-malafama jew kalunja, jiġifieri li inti tgħid xi ħaġa li tagħmel ħsara lil ħaddieħor u fuq dan il-Papa jinsisti ħafna, din tal-gossiping jgħid hemm irridu noqogħdu attenti l-kliem kultant żejjed li ngħidu illi fil-fatt jagħmel ħsara fil-ħidma tagħna fil-Knisja. U dan kollu irridu noqogħdu attenti minnu għax ifixkel dak li hu fil-qalba tal-ħajja nisranija. Isemmi l-Papa dak li qal Ġesu fl-aħħar ċena li talab mid-dixxipli tiegħu, fil-fatt jisemmiha Ġesu 5 darbiet, rari f'diskors isemmi l-istess ħaġa darba wara l-oħra 5 darbiet, fejn jgħid ħajkunu huma l-kol ħaġa waħda qed jitlob għad-dixxipli tiegħu. Ħajkunu huma ħaġa waħda kif inti missier fija u jiena fik, ħajkunu ħaġa waħda biex id-dinja temmen. U għalhekk jagħmel dan l-appell lill-komunitajiet Insara biex joqogħdu attenti ħafna minn din it-tentazzjoni tal-konflitti tal-gwerer minn ġewwa. Huwa proprju meta noqogħdu attenti minn dan li aħna nistgħu nagħtu xhieda ta' ħajja fraterna, ħajja ta' mħabba. Kif kien semma anki l-Papa Ġwanni Pawlu it-tieni fil-Ittra Apostolika fil-bidu ta' millenju ġdid, kien qal illi iktar ma aħna anki meta nħarsu lejn l-oħrajn naċċettaw, nirringrazzjaw l-Alla tad-doni li tom mhux biss għax tom lilhom imma permezz tagħhom għax tom anke lilna. Iktar ma nagħmlu hekk, iktar aħna nkunu qegħdin naħdmu kontra t-tentazzjoni tal-għejra, tal-mibeda, tal-konflitti bejnietna. Il-Papa jgħid għalhekk kemm importanti li naħdmu biex ma nħallux min itelfilna il-ferħ tal-imħabba fraterna.